dejjon fil-ħon biss tista' tkun dejja. Kull min vera jkun iħobbok, ġieħek żgur li qatt ma joħodlok. Jagħtik ċans biex timxi l-qudiem u bla ma taf irodlok islim. Forsi ma bsartix xi ħaġa kif rat jisma' il-kelma daqshekk. Imma dan skont minn ta' min tkun, għax kultant eżatt tidħol kexxu. Isma' minn dal-kentejn tal-istess pezza tara xejn. Jużawna mbagħad jarmuna minn ħajjithom jwarbuna. Ngħidlek għal darba tnejn tal-istess pezza tara xejn. Dan l-infernu ma ġabuna, raw kif għamlu bis-salbuna. Aħna l-pupazzi f'idejhom fil-ħol biss tista' tkun dejhom. Kull min vera jurik rispett, jarak aktar minn biċċa dublet. Ftakar li ma jafux aħjar u f'qasir żmien mar kollox xallar. Donni ma nafx eżatt x'għaddej u għal xejn nistaqsi għalfejn. Meta int ma tkunx daqshekk smat, neħnet tons bil-mod il-mod ġej jibgħat. Isma' minn dal-kentejn tal-istess pezza tara xejn. Jużawna mbagħad jarmuna minn ħajjithom jwarbuna. Ngħidlek għal darba tnejn tal-istess pezza tara xejn. Dan l-infernu ma ġabuna, raw kif għamlu bis-salbuna. L-ewwel jien u t-tieni jien, jekk jifdal insa li ngawdu flimkien. Jgħidu nerġa' nakwista jien, bekk kisruna ma wasalna mkien. Isma' minn dal-kentejn tal-istess pezza tara xejn. Jużawna mbagħad jarmuna minn ħajjithom jwarbuna. Ngħidlek għal darba tnejn tal-istess pezza tara xejn. Dan l-infernu ma ġabuna,